F'għodwa sajfija nżilna sax-xatt ta' Birżebbuġa biex niltaqgħu ma' Dejlin Żammit ta' 21 sena u Cory Joyce, tifel ta' 9 snin, li tnejn kienu qed isuqu r-rota fl-skate park li jinsab fil-Bajja Sabiħa. Dejlin li ilu jipprattika l-isport għal dawn l-aħħar 8 snin qal li l-isforz li mħabba u d-determinazzjoni li għandu lejn l-isport irnexxielu jagħmel backflip bir-rota meqjusa bħala mossa avvanzata minkejja li kien għadu kemm irkupra minn korriment li kellu. Meta nfetaħ hawnhekk l-skate park kont imweġġa jiena, kelli rkubtejja kont qlajta minn posta kelli noperaħħa. Ġifieri minn dejjem kienet xewqa tiegħi li nippruvaħħa. Għamilt l-operazzjoni, trenjajt kif suppost kelli nitrenja u qed bħal speċi issa ċans jiena. Dejlin u għatta żgħażagħ oħra bħalu li ta' kuljum għattaw diversi sigħat jipprattikaw l-isport qed ikunu wkoll ta' ispirazzjoni għal tfal ta' età żgħira. Iltqajna ma' Lawrence Joyce, missier Cory, wieħed mill-għexieren ta' tfal li sa minn età tenera ta' 5 snin kien diġà beda jaqdef u jipprattika l-isport tar-roti. Joyce għalilna li l-skate park fil-Bajja qed ikun ta' għajnuna biex tfal bħal Cory jersqu l-qudiem lejn dan l-isport. Tant li minn mindu nfetaħ dan l-skate park kmieni s-sena l-oħra żdiedu l-ammont ta' tfal ta' park Cory li qed jipprattikaw id-delizzju tagħhom f'dan l-ispazju sigur għalihom. L-skate park naħseb il-location tiegħu tagħti opportunità ikbar it-tfal iż-żgħar. Skate parks oħra qegħdin iktar maqtuwejn jew qegħdin iktar forsi fl-outskirts tal-irħula, hawnhekk hija ġo-ċentru. Ġo-ċentru tagħti dik l-opportunità li jekk hawn parents li jixtiequ l-itfal tagħhom jibdew jidħlu f'dan l-isport hija huma jistgħu igawdu x-xatt hekk ovvjament iħallu tfal bil-bis protettiv li għandu jkun jistgħu jiġu l-skate park u jipprattikaw dan l-isport. Fl-aħħar nett iż-żagħżugħ temm jgħid li jixtieq jara aktar dilettanti bħalu jimxu l-qudiem f'dan l-isport li mhux biss jagħtihom sodisfazzjon imma wkoll jgħallimhom valuri sodi għall-ħajja.